Iktar kunsilli lokali ser ikunu qed igawdu minn fondi tal-leża b'investiment ta' €1,000,000. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri ħabbar il-proġetti l-ġodda li ser igawdu minn fond tal-leża bħala parti minn ftehim li sar lura f'Jannar tas-sena li għaddiet fejn il-Gvern alloka 3 miljuni mill-fondi tal-infurzar fi proġetti għall-komunità. Fost dawn €1,000,000 mill-fond huma maħsuba għal investiment mill-kunsilli lokali. Ħadd ma jħu pjaċir meta jaqla ċitazzjoni. Iżda qed naraw illi dawk il-flus li jitħallsu ma jżommhomx il-gvern, iżda ninvestuhom lura fil-komunitajiet permezz tal-kunsilli lokali. U dan permezz ta' diversi proġetti, kemm dawk marbuta ma' sigurtà, kemm dawk marbuta ma' spazji miftuħa, kemm dawk marbuta li l-lokalità tkun aktar aċċessibbli. B'dan il-mod nistgħu nassiguraw illi mhux biss ninvestu fil-komunità, iżda l-komunitajiet tagħna jkunu aħjar. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Leża Svetlik Flores spjega kif din it-tieni sejħares u aktar kunsilli bil-proġetti tagħhom bil-bord ikollu 32 sottomissjoni minn dawn intażlu 21 proġett. Permezz ta' dan il-fond il-kunsilli lokali li ġew magħżula minn bord tal-għażla indipendenti mill-leża se jieħdu sa 80% tan-nefqa totali tal-proġett sa massimu ta' €80,000. Fost il-proġetti li ġew approvati hemm proġetti ta' riġenerazzjoni ta' spazji miftuħa, investiment fix-xiri ta' vetturi elettriċi u proġetti favur lokalitajiet aktar notfa bi proġetti bħal kostruzzjoni ta' bring-in sites taħt l-art.